Il-segretarju parlamentari Rozjen Kutajar u persuna rib -ri allegatament irġevew madwar 100.000 euro bħala senserija f'dil biex timbieħ propieta' fl mdina dil li fieħ kien involut in negozjant Jorgen Fenek akkużat bl-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Din il proprjetà fl mdina kienet se tinxtara minn Jorgen Fenek sit il-kumpanija 17 Black għal aktar minn 3 miljon euro dan il-ftajim biex fenek jishtri d-dar kien waqa u id deputat laburista Rozjen Kuta jar spiċat fi situazzjoni fejn et jidġru waraja biex tħallas nura madwar 50.000 euro li jitħallset fi flus kontanti. il bejħ et jajte li Kuta jar dawn il-flus lura jider li tranzazzjoni tal-propieta saret ma kumpanija fiduċjarja blisem ta' Green Eyes Limited fejn Pierlo Faro der bħala avukat tal klient tijaw li kien etibieħ. Il-konvenju tal-propieta li għata ġoka milleri sar meju tal-2019 f meta kien diġa sar maruf li 17 Black kienet ta' Jorgin Fenek. Rapporti jettin jindikaw li Fenek kien diġa zar il-propieta flimkien ma' Rozienko tajjar u l-ħabib taħħa ċali Farrugia maluf pala ittikka dan tal aħar san l-assistent ta' segretarju parlamentari war li jien ħatret fil-kabinet fil-bidu ta' din is sena Jider li wara li raw il-propieta' fi triq il-Salvatura Kutajeru farruġa -ja talbu għal-jom infusom ħlas ta' 5.000 euro kull-wihet il laburista ma l-involviment fil beħta tal-propieta, izda sensiela ta' mis-soqsijiet mibawta li mill il-multa d-dej u mit-Times tħallew minnajr il-risposta. Skont il-Sunday Times, Rosjen Gutajar għed t-ġilet mot legali talba għal-refund li għed issir mil-bejjeħ ta' din il-propieta.